L-għada li ħareġ ir-riżultat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, il-gazzetti kienu ddominati mill-aħbar tar-rebħa Laburista. Victory and defeat taqra l-faċċata ta' Times of Malta. Ritratt ta' massa ta' nies fil-ħamrun jissimbolizza r-rebħa u ritratt taħtu fejn it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista tidher tagħti konferenza tal-aħbarijiet b'reazzjoni għar-riżultat. Dak huwa ritratt li jissimbolizza t-telfa. Fil-faċċata tal-orizzont jispikkaw l-aġenti tal-partiti jimmarkaw il-karti ta' fejn marru l-voti biex minn fuqhom ikun jista' jittieħed l-ewwel kampjun. Mhux sorpriża li dan ir-ritratt juri iktar kaxxi tal-Partit Laburista mmarkati. It-titlu li għażel l-editur tal-Orizzont jgħid il-Partit Laburista b'rebħa kbira oħra. L-Independent tgħid Massive Victory for PL. Ir-rebħa li l-editur tal-Independent iddeskriva bħala massiva hija riflessa wkoll fir-ritratt tal-Prim Ministru Joseph Muscat isellem lil folla miġbura fil-Ħamrun. L-editur tan-Nazzjon għażel ritratt neutrali ħafna, ritratt li juri l-assistenti kummissjonarji jpoġġu l-voti fil-garżelli. It-titlu magħżul kien Maġġoranza ta' voti għal Partit Laburista, filwaqt li saret referenza għal fatt li t-tielet siġġu jiddependi ħafna mill-wirt. Intant l-editur tan-Nazzjon jargumenta li dak tas-sibt kien diżappunt tal-Partit Nazzjonalista iżda dan m'għandux jaqta' l-qalb. L-editorjal ta' The Malta Independent jirreferi għal fatt li l-Partit Nazzjonalista issa sar l-ewwel partit fl-oppożizzjoni f'Malta li ma rebaħx dawn l-elezzjonijiet. L-editorjal tal-Orizzont jgħid li dan kien messaġġ ta' fiduċja fil-Gvern u ta' sfiduċja fil-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil, filwaqt li dak tat-Times of Malta staqsa fejn hu sejjer il-Partit Nazzjonalista.